F'Settembru il-qat naqas b'madwar 400 ruħ. Indikaw dan ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO it-tnejn filgħodu hekk kif irrimarkaw li l-persuni jirreġistraw għax-xogħol f'pajjiżna jgħoddu 955 ruħ. Meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet, dan ifisser li 397 persuna m'għadhomx qed jirreġistraw għax-xogħol. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirrimarka wkoll li l-persuni qiegħda naqsu f'kull faxxa ta' età kemm fost l-irġiel u n-nisa. 70.8% ta' dawk jirreġistraw huma irġiel filwaqt li 29.2% huma nisa. Naqsu wkoll dawk li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol għal perjodu ta' 21 ġimgħa u anke dawk li kienu ilhom jirreġistraw sa 52 ġimgħa. Tnaqqis ikbar ġie reġistrat fost dawk li kienu ilhom jirreġistraw għal aktar minn sena, dawn naqsu b'240 persuna. Intant l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jindika li naqsu wkoll il-persuni b'diżabilità li kienu qed jirreġistraw. It-tnaqqis f'din il-faxxa jammonta għal 41 persuna meta mqabbel mal-2021 biex bekk hemm 221 persuna b'diżabilità li qed jirreġistraw għax-xogħol. B'kollox minn dawn 77.4% huma irġiel filwaqt li l-bqija huma n-nisa. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jindika wkoll kif l-aktar xogħol infittex bejn dawk li jirreġistraw kien dak klerikali. Fil-fatt 21% tal-irġiel kienu qed jirreġistraw għal dan ix-xogħol. In-nisa jirreġistraw li fittxew dan ix-xogħol ammontaw għal 41.2%.